min ma joġbux jista' jitlaq. Din kienet id-dikjerazzjoni li għamel il-Ministru Joe Etienne Nabela sakemm mistoqsi dwar is-sala 1B f'Monte Carmeli li skont il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali mhux qed tiffunzjona kif mistenni u bl-istandards meħtieġa. Il-fatt li l-Ministru tas-Saħħa ħadin l-attitudni ġibet kundanna kbira mill-professjonisti li qalu li din id-dikjerazzjoni hija inaċċettabbli u li l-politika ma ssirx hekk. Kundanna wkoll mill-poplu Malti u għawċi li kien iddiżappuntat bi kbir għal dan id-diskors tal-Ministru li juri kemm is-saħħa mhux vera priorità ta' dan il-Gvern. Il-ġimgħa filgħodu, Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul jekk jikkundannax dan il-kliem insensittiv min-naħa tal-Ministru Joe Etienne Nabela. Min hu vulnerabbli f'pajjiżna, kull min hu vulnerabbli għandu jingħata l-aqwa attenzjoni u l-aqwa kura. Jiġifieri jekk hemm xi nuqqas irid jiġi indirizzat. Tikkundannaħ id-diskors ma wġibniex. Le, jiena onestament ma nafx kien il-kuntest, mhux ħanidħol f'każijiet individwali għax jien m'iniex il-Ministru tas-Saħħa. Għal-free to leave u naħseb li dan id-diskors kien daqsxejn insensittiv, ġibet ħafna kritika wkoll. Jien ħanrispondi kat-telet darba u ħanerġa' ngħidlek l-istess. Kull min hu vulnerabbli f'pajjiżna għandu dritt li jingħata l-aqwa attenzjoni mill-Istat u l-aqwa kura. Ma taqbilx miegħu ma tikkundannax. Ħanerġa' ngħidlek l-istess għar-raba darba. Bax ma intix fiġġa bil-mistoqsija ċara, iva jew le. Li nikkundanna x'jiena mhux ħanidħol f'każijiet individwali, jiena politiku u qed nirreaġixxi għall-mistoqsija li qed tgħid li jien. U fil-waqt li fl-ebda ħin ma kundanna dan id-diskors u tax jifhem li ma toġbu xejn is-sitwazzjoni li preżentament jinsab fiha Monte Carmeli. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li jinsab iddiskustat bi kliem il-Ministru dwar pazjenti f'Monte Carmeli u sostna li jekk il-Ministru mhux kapaċi għandu jwarrab.